Miexi ġmielu x-xogħol fuq iċ-ċentru ġdid għal kura primarja fuq in-naħa t'isfel ta' Malta, iċ-ċentru tas-saħħa reġjonali Ċensu Mowran Fraħal ġdid ser ikun ix-xempju tal-kura primarja f'pajjiżna flimkien ma' ċentru ieħor għan-naħa ta' fuq ta' pajjiżna. Hekk stqarr id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearne waqt konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Gvern għan-nies fejn il-Gvern qed jinżel qalb il-komunitajiet u jisma' x'għandhom xi jgħidu n-nies. Fearne spjega kif sa April il-bini tas-sular ta' isfel mistenni jkun lest u mbagħad sa Ottubru ikomplu jinbnew il-5 sulari biex wara dan iċ-ċentru ikun mgħammar bl-aħjar tagħmir mediku. Palma wieħed jista' jimmaġina ħafna mill-ħin u mill-isforzi dawn l-aħħar sena tad-Dipartiment tas-Saħħa kollu kien iffukat fuq il-pandemija, fuq il-miżuri, fuq il-vaċċin u issa biex inqasmu l-vaċċin. Hija operazzjoni loġistika kbira. Madankollu xorta baqa' għaddej dak ix-xogħol kollu li aħna mdorri naraw fid-Dipartiment tas-Saħħa u proġetti ġodda. Il-Deputat Prim Ministru Chris Fearne spjega kif dan iċ-ċentru ser jingħataw servizzi ġodda fosthom dawk marbuta mas-saħħa mentali u d-dentistrija. Hawnhekk innota kif permezz ta' servizzi li jingħataw fil-komunità blokka sħiħa mill-Isptar Monte Carmeli ser tkun qed titwaqqa' u flokka se jsir ġnien terapeutiku. Huwa spjega kif fuq wara taċ-ċentru kellu jinbena ħajt sod li jifret iċ-ċentru mill-ground ta' Schreiber. Dan filwaqt li nstabu wkoll żewġ skavi storiċi b'wieħed li jmur lura għal żmien ir-Rumani u shelter ta' żmien il-gwerra li t-tnejn ser ikunu protetti. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi stqarr kif b'investiment ta' 33 miljun euro ta' fondi Ewropej dan il-proġett ser ikun qed itejjeb is-servizz tas-saħħa. Dan huma fondi li ġejjin mill-Fond ta' Żvilupp Reġjonali li jkompli jgħin biex intejbu il-kwalità tal-ħajja tan-nies. Żgur li dan huwa proġett illi bl-assistenza wkoll ta' fondi tal-Unjoni Ewropea qegħdin nkomplu nuru kemm dan huwa gvern għan-nies illi joffri u jsaħħaħ dak is-servizzi illi n-nies ikollhom bżonn fiż-żoni fejn jgħixu huma.